Għall-ewwel darba Malta parteċipat fi studju internazzjonali dwar ix-xejriet fil-matematika u x-xjenza, magħruf bħala TIMS. Minn fost 50 pajjiż Malta klassifikat fl-erbghin post. Il-medja ta' punti f'dan l-istudju kien ta' 500, filwaqt li Malta ġabet 446. L-istħarriġ Trends in International Mathematics and Science Study 2011 sar fost l-istudenti kollha tal-5 sena tal-primarja fl-iskejjel tal-Istat, Knisja u dawk indipendenti. Għall-Ministru Evarist Bartolo dan mhux riżultat tajjeb. Skont dan l-istħarriġ pajjiżna huwa l-inqas pajjiż li jiddedika ħin għax-xjenza fil-primarja. Waqt li pajjiżi barranin jallokaw 85 siegħa fis-sena fil-qasam ta' xjenza, pajjiżna huma allokati madwar 39 siegħa fis-sena. Dan minkejja li l-qafas tal-kurrikulu minimu nazzjonali jgħid li l-ħin allokat għax-xjenza għandu jitripla. Il-Gvern huwa kommess li jitripla l-ħin allokat għax-xjenza fl-iskejjel primarji mis-sena skolastika li ġejja. Il-Ministru Bartolo fakkar li fl-2011 ħareġ dokument bl-isem ta' A Vision for Science Documentation in Malta, fejn fih ħareġ biċ-ċar li l-aktar ħaġa importanti mhuwiex kemm tqatta' ħin fuq is-suġġett, iżda kif tqatta' dak il-ħin. Aħna nixtiequ li t-tfal tagħna fl-iskola primarja jagħmlu iżjed xjenza x'bħalissa kif għedna qisu minn kull siegħa li jqattaw fl-iskola qisu xi 2 minuti u nofs biss jiddedikaw għax-xjenza. Aħna nħossu li dan huwa baxx wisq. Allura importanti li fi żmien li ġej naħsbu kif bl-istess ħin li għandna fl-iskola imma dak il-ħin naraw kif inqasmu aħjar. Diġà sibna li rridu nagħtu iżjed ħin f'dak li kisba tal-ħila tal-Malti u l-Ingliż, anke minn dan l-istudju joħroġ li dawk li għandhom kisba aħjar tal-Ingliż immorru aħjar anke fix-xjenza x'nafu li ħafna mill-materjal huwa bl-Ingliż. Allura huwa importanti ħafna li nsaħħu l-ħiliet tat-tfal tagħna kemm fil-Malti kemm fix-xjenza u kif ukoll fl-Ingliż. Riflessjonijiet li ħarġu minn dan ir-riżultat juru li l-istudenti ma femux il-lingwa Ingliża u b'konsegwenza ta' dan l-istudenti kellhom problema biex iwieġbu il-mistoqsijiet. Ir-rapport wera wkoll li dawk it-tfal li jitkellmu bl-Ingliż qabel ma daħlu l-primarja marru aħjar minn dawk li kienu illitterati f'din il-lingwa. Skont l-istħarriġ l-istudenti li kienu jitkellmu bl-Ingliż qabel ma bdew l-iskola kellhom achievement score ta' 478, filwaqt li dawk li ma kinux jitkellmu bl-Ingliż id-dar l-achievement score tagħhom kien ta' 43. Il-Ministru qal li dan juri kemm huwa importanti li tfal ikunu jafu l-Ingliż sa minn ċkunitom. Sostna li għandu jkun hemm aktar ħin iddedikat għall-litteriżmu kemm bil-Malti u bl-Ingliż, kif ukoll ħin dedikat għax-xjenza.